Il-Prim Ministru għal darb'oħra spiċċa jfarfar fuq l-awtoritajiet tas-saħħa rigward id-deċiżjoni li ssir il-kwarantina obbligatorja fil-lukandi għal kull min kien qed jidħol mill-pajjiż fuq il-lista l-ħamra u kien biss wara ġimgħat ta' kritika min-nies illi spiċċa għamel U-turn fuq din il-kwistjoni illi swiet mijiet ta' euro għal diversi familji. Il-gvern qed ikun reattiv, jiġifieri biddel deċiżjoni tiegħu sempliċement fuq affarijiet li kien hemm fuq is-social media dal-jumejn. Assolutament le, għaliex ilna minn Marzu tal-2020 nimxu bi prinċipju konsistenti. Bil-Prim Ministru biex jiddefendi ruħu infex f'attakk fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista u fuq il-Covid Action Team tal-Partit Nazzjonalista. Dan meta kien Bernard Grech innifsu li kien min tal-ewwel li sejjaħ għas-sens komun f'din il-kwistjoni u l-Gvern spiċċa kellu ibiddel l-istrateġija tiegħu. Intant din kienet l-ewwel okkażjoni li fiha stajna nistaqsu numru ta' domandi lill Prim Ministru Robert Abela, inkluż dwar il-problema ta' l-oli tal-ħajja, iżda għal darb'oħra baqa' ma ta' ebda serħan il-moħħ lill-familji Maltin u Għawċin. Fuq l-oli tal-ħajja, diġà qtejt qalbek fuq l-oli tal-ħajja? Prim Ministru, m'intix tweġibni l-mistoqsijiet nagħmellek, fuq l-oli tal-ħajja ma tista' tweġibni? Weġbek diġà, grazzi. Ma ġibniex fuq l-oli tal-ħajja, Prim Ministru ma ġibniex. Il-Ministru tal-Finanzi din il-ġimgħa qalilna li ftit li xejn jista' jagħmel dwar l-oli tal-ħajja. The cost of living is increasing as a result of the pandemic. Of course, government can do little to address that because these are things that have to do with a global perspective. U Robert Abela qed jibqa' jaħrab milli jwieġeb x'miżuri se jieħu biex jindirizza din il-problema li qed taffettwa lil ħafna.